Il-Prim Ministru Roberta Bela kellu laqa mas-Segretarju Ġenerali tan-Nazzjonijiet Magħquda Antonio Guterres meta ssokta bl-impenji tiegħu fil-bini tan-Nazzjonijiet Magħquda fi New York. Miegħu iddiskuta temi ta' interess komuni għaż-żewġ naħat. Is-Segretarju Ġenerali Antonio Guterres feraħ lil Malta għall-irwol tagħha fil-Kunsill tas-Sigurtà tan-Nazzjonijiet Magħquda b'mod partikolari fil-perjodu tal-Presidenza. Tema oħra fuq l-aġenda kienet il-Libja. Il-Prim Ministru spjega l-ħtieġa li l-Libja tkun mejjuna mhux biss minħabba dak li ġara reċentament biċ-ċiklun Daniel, iżda wkoll minħabba l-ħtieġa tal-Libja stabbli skont ix-xewqat tal-poplu Libjan. Il-Prim Ministru kien akkumpanjat mid-Deputat Prim Ministru Chris Fern u mill-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropej u l-Kummerċ Ian Borch. Intant din il-ġimgħa impenjattiva fl-Amerika ntemmet biżjara għand il-Maltin li jgħixu fi New York. Fl-aħħar jiem il-Prim Ministru kellu diversi laqgħat bilaterali u multilaterali li matulhom ġew diskussi suġġetti importanti fuq l-aġenda dinjija. Spikka l-aktar id-diskors tal-Prim Ministru waqt l-Assembleja Ġenerali fejn wasal messaġġ b'saħħtu favur politika li tieħu deċiżjonijiet. Semma fost oħrajn kif pajjiż żgħir bħal Malta irnexxu li jiffaċċja l-akbar sfidi fid-dinja u l-istess tista' tagħmel il-Ġnus Magħquda billi tieħu deċiżjonijiet għal soluzzjonijiet fuq livell globali.